l-unika partita nitlabet il-ħadd fil-għodhom il-Kampjonat Premier Goodie United Elbe l-Pieta Hosper bl-iskor ta' 1-0. Din il-partita kienet ikkontrollata me referi Daryl Ajous li kien mejhom mill-assistenti Paul Apa Puxon Kalleja bir-raba' uffiċjal kuntrastin Farrugia Ken. L-ewwel azzjoni tal-logħba waslet wara 11 minuta meta kien free kick ta' Takumi Yamaguchi għat-tim ta' Pieta bil-goalkeeper Zammiti salva b'diffikultà u finalment kienet id-diviża li bedet il-periklu. 17 minuta u miġdit reġgħu kienu t-tim ta' Pieta kif kien hemm żball tal-goalkeeper Glenn Zammit bil-ballun jispiċċan Jay Gigol li prova xut li kien imdawwar f'corner mill-goalkeeper Zammit. Nofsija l-op għal darb'oħra kien Takumi Yamaguchi għat-tim ta' Pieta li prova xut minn barra l-kaxxa li għadda ftit il-barra mill-lasti ta' Gudja. 3 minuta wara u kontra xxejra tal-lob kienu t-tim ta' Gudja li fetħu l-iskor fejn kellna xut mill-isbaħ mid-distanza ta' Nicolas Navarrete li lepa l-kollox lill-goalkeeper Dele Sandeja La Pasu. Erbajn minuta u miġdit kien Jay Gio għal Pieta la qassam lejn Alan David Kembre Wismar li kellu xxut fil-baxtija u mdawa f'corner mill-goalkeeper Zammit. L-ewwel taqsima l-qed bl-iskor ta' 1-0. 5 minuti mill-ftuħ tat-tieni taqsima u kienu Gudja permezz ta' Xinka Bienvenu Selemani li kellu xxut tangolatu b'saħħtu tiegħu jgħaddi barra. 72 minuta l-op għal darb'oħra kienu t-tim ta' Gudja permezz ta' Karl Mikallef li provda cross u daqqa trasta ta' Sura Nagamatsu għaddi toli. 10 minuti mit-tmiem ukoll Sejku Amadou Kamara li qassam il-ballun lejn Daniel Zerafa li minn pożizzjoni tajba ra l-konklużjoni tiegħu tgħaddi barra. Fl-aħħar azzjoni tal-logħba kien hemm nuqqas ta' ftehim bejn Andrea Prates u l-goalkeeper Zammit ta' Gudja iżda finalment kien id-difensur ta' Gudja li dawwa l-f'corner biex bied il-periklu. Skor finali Gudja United 1 Pieta Hosper Xejn bil-plejer tal-logħba jintgħażel Nicolas Navarrete ta' Gudja United.